Kod nintaqa' ma' nies jgħidu li gawdija. Gawdi. U jiena ma kontx qed nieħu pjaċir. Pregnant. Però għalfej jisna jekk ngħidu li ma noħdux pjaċir. Issa xi ħaġa ħażina. Xi ħaġa ħażina dak li jgħidlek kont tirringrazzja l-Alla u min m'għandux tfal. Iva naf jiena mhux qed ngħidlek. Mhux il-punt. Imma mhux kulħadd jesperjenza forsi anki l-fażi li inti tkun f'ħajtek. Fimt, jiena ma kontx ħadd pjaċir pregnant, iġri għaddi, mhux jiġifieri ma rridx it-tifel. Kont not semesters, issa, jiena ma kont naf xej. Ok. La kont naf nbiddel nepi, qatt ma milċej jiena, daw l-affarijiet sewa. Dita semesters, eżempju, ma bdejt, ok, ma lissa naf, tallimt. Mbagħad trid nitgħallem il-ħalib. Għax jiena kont, per eżempju, nkun ma' sħabi, kemm ħana milla, u għamilla 5. Għanet imma daw xinu ma jgħamlu 5, għamilla 6, għamilla 6, għamma kont ninduna li huwa l-tab tal-ħalib. Jinnod biskop, eżempju, fimt? Għallu kienu affarijiet, ikun di.